Infetħu s-sottomissjonijiet tal-Premju Francis Ebeyer 2015, premju maħsub biex iħeġġeġ kittiba ġodda kif ukoll dawk stabbiliti jiktbu drammi rilevanti bil-Malti u jaqsmuhom udjenzi wiesa'. Dan il-konkors għandu żewġ kategoriji, waħda l-kitba tat-teatru u l-oħra tar-radiodrammi. Ir-rebbieħa ta' dawn il-kategoriji jingħataw premju monetarju kif ukoll għajnuna biex l-iskritt tagħhom jittella u jiġi ippubblikat. Din hija l-ewwel darba li se jintlaqgħu is-sottomissjonijiet minn wara l-bidla fl-istruttura tal-konkors li issa qed isir kull sentejn. Iċ-ċermen tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall spjega kif fis-sena fejn ma jseħħx il-konkors, il-fondi allokati jintużaw fi skemi ta' taħriġ għal kull min jixtieq itejjeb il-kwalità tal-kitba teatrali tiegħu. Bidla meħtieġa biex titjib il-kwalità tal-kitba tat-teatru Malti li fis-snin li għaddew ma kinitx qed tilħaq il-livelli mixtieqa. Tony Attar, direttur fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti, fisser kif din ma kinitx l-unika bidla fil-Premju Francis Ebeyer. Qegħdin anke nitolbu l-evalwaturi li jekk ikun hemm anke xogħlijiet li għandhom ċertu kwalità li tista' anke tiżviluppa aktar, ser noħolqu programm ta' mentoring ma' anke dawk li jagħtu dawn l-scripts biex jibqgħu jiżviluppaw u nisperaw li l-qudiem ikollna parti repertorju akbar ta' xogħol bil-Malti ikollna aktar produzzjonijiet ta' kwalità bil-Malti. Il-Ministru għall-Kultura u Imbonnici stqar li dan ir-ristrutturar li qed jadotta l-Kunsill se jinsa biex iktar nies jitħajru jirrikorru għat-teatru u japprezzaw din ix-xena kulturali. Liana Llu, l-awtriċi ta' dram Marriċ Immur li rebħet dan il-premju fl-2013, issa qed tara l-kitba tagħha tieħu l-ħajja fuq il-palk tat-Teatru Manwell. Rikonoxximent sabiħ ħafna li jibdielek vjaġġ. Minn Durbaħt kelli x-xorti li niltaqa' ma' ħafna nies midħla tat-teatru bħal direttur, l-atturi, nies li tawni feedback fuq l-iskript u bekk verament stajt nikber intejjeb il-kitba tiegħi anki dik tal-iskript stess. Is-sottomissjonijiet għal dan il-premju se jintlaqgħu sad-9 ta' Settembru.